L-organizzazzjoni tal-proċess ħieħ għall-elezzjoni ġenerali li saret fis 26 ta' Marzu swiet li l-Kummissjoni Elettorali ftit aktar minn 8 miljun u 500,000 euro. Dan joħroġ mir-rapport uffiċjali tal-istess Kummissjoni li tlesta fl-aħħar jiem u li rappurtat fuqu il-Gazzetta kulħadd. L-ispejjeż issa jridu jitqiegħdu quddiem il-Kamra tad-Deputati kif jitlob lat dwar l-elezzjonijiet ġenerali. F'din l-elezzjoni kien hemm 340,602 ċittadini li jeżerċitaw id-dritt tal-vot tagħhom għal kandidati ta' 6 partiti u għal 4 kandidati indipendenti. L-akbar parti min-nefqa kważi 2 miljun euro marret biex jiġu ssussidjati l-vjaġġi tal-ajru provduti mill-Air Malta għal 1,952 persuna bejn votanti u dipendenti tagħhom biex jiġu jinfutaw. Tliet kwarti minnhom ġew minn Londra u Brussell. Trasport ieħor l-inkluda l-kiri ta' vapur tal-Gozo Go Channel 174 coach u 176 minibus sewa ftit anqas minn 9 miljun euro. Minn barek iżjed minn 3 miljun u 600,000 euro marru għall-ħlasijiet li l-ħaddiema u uffiċjali involuti fil-proċess. Din kienet l-ewwel elezzjoni ġenerali li fija tħaddem l-att tal-voti elettroniku li għalih ġew allokati mal-116,000 euro biex seta' jittejjeb l-operat ta' sistema li kienet diġà ntużat għall-elezzjonijiet ta' 3 snin ilu. Il-Gazzetta tirrapporta kif peress li l-elezzjoni saret fi sfond ta' restrizzjonijiet brabta mal-pandemija li spiża inkludiet ukoll nefqa addizzjonali ta' 331,520 euro. Fil-fatt għal dawk il-votanti pożittivi għal COVID-19 jew li kienu fi kwarantina, twaqfu minn ċentri apposta tal-votazzjoni li provdew 14 il-kamra tal-votazzjoni. Fil-proċess tradizzjonali kienu involuti 115 il-post tal-votazzjoni b-741 kamra tal-votazzjoni b'hemm Malta u Għawdex dakinhar tal-elezzjoni fis 26 ta' Marzu. Fis 16 ta' Marzu meta votaw residenti fi djar tal-anzjani l-kummissjonari elettorali priġunieri u dawk li applikaw għal-votazzjoni bikrija, kien hawn 38 post tal-votazzjoni b-77 kamra tal-votazzjoni. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni Elettorali qalet li ġew assistiti aktar minn 10,600 persuna, madwar 7,000 persuna inqas mill-aħħar elezzjoni ġenerali. Intant fir-rapport il-Kummissjoni Elettorali qalet li ħadet ħsieb li ġeddet il-kuntratt tal-kirja tal-kumpless tal-att tal-voti fin-naxxar sal-aħħar ta' Novembru ta' sentejn oħra. Biex ikun żgurat li l-post jintuża l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali li jmiss.